Fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-Gvern iddeporta kważi 9 minn kull 10 immigranti li daħlu Malta irregolarment. Dan żvelaħ il-Ministru għall-Intern Sigurtà u Xogħol Byron Camilleri waqt il-programm Vi jew Va fuq Radju Malta. Din is-sena għandna l-ikbar rate of return ikkumparat sal-lum, ġifieri sa kemm qed nitkellmu llum, illi l-ikbar rate of return meta kkumparata mal-wasliet. Jiġifieri aħna l-ekwivalenti ta' 88% tal-wasliet irregolari f'pajjiżna din is-sena intbagħtu lura fil-pajjiż tal-oriġinu tagħhom, mhux pajjiż Ewropew, jiġifieri fil-pajjiż tal-oriġinu tagħhom. Fejn aħna mbagħad meta dawn il-persuni jkunu wara li 88% minn kemm? Jiġifieri minn 146 li waslu, jiġifieri qed nitkellmu fuq 127 li diġà ġew deportati lura il-persuni oriġinu tagħhom. U għalli Malta għandha fost l rati ta' deportazzjonijiet u dan huwa l-fattur ewlieni li wassal biex naqsu drastikament il-wasliet ta' immigranti regolari bil-baħar. Għalli b'kollox din is-sena ġew iddeportati aktar minn 1000 persuna li inkludu persuni li wettqu reati ta' ċerta serjetà jew inkella li baqgħu f'Malta wara li skaditilhom il-viża. Min-naħa l-oħra qal il-Gvern jagħti dik il-protezzjoni neċessarja fejn ikun hemm bżonn kif qal li għadu kif għamel ma' numru ta' Palestinjani. Kompla jgħid il-Gvern jagħti konsiderazzjoni s-sitwazzjoni ta' persuna u joffri status ta' refuġjat lil persuni LGBTIQ li ġejjin minn pajjiżi fejn is-sesswalità tfisser periklu għal ħajjithom. Dwar akkużi li ċentri ta' detenzjoni mhumiex deni jew li fihom qed jinkissru drittijiet tal-bniedem huwa ċaħat. Il-progress li għamilna huwa kbir u mhux jien qed ngħidu ħankun ċar. Qed jgħiduh inti hemm body fil-Federal Council of Europe illi jiġi u jagħmel assessment. Ġi Malta ftit ta' xhur ilu jissejjaħ il-Committee for the Prevention of Torture tal-Council of Europe. Mura rapport u l-iktar darba li qatt Malta kellha rapport pożittiv mhux biss dwar iċ-ċentra detenzjoni, dwar il-ħabs, dwar il-lockups tal-pulizija. Dwar inċident li żviluppa mal-jum tal-ġimgħa b'dajsa bl-immigranti persuna mejta u 11 salvati fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta, Dr. Camilleri qal li dawn l-immigranti issa ddaħlu l-Italja. Innota wkoll li fil-Mediterran għadhom qed imutu eluf ta' persuni. Fir-rigward tal-Labour Migration Policy, il-Ministru għall-Intern fakkar li minn Jannar li ġej se jkun qed jibda kors tal-kultura lil kull min jiġi biex jaħdem Malta. Dan ifisser li jridu jsegwu kors dwar Malta li jitratta l-arfin dwar il-kultura, tradizzjonijiet u anka drittijiet.